Il-benefiċċji li ħadu komunitajiet diversi mill-inizjattivi tal-Gvern fl-aħħar 4 snin kienu fuq l-aġenda tal-laqgħa ta' Gvern li jisma' li matula kienu enfasizzati proġetti illi jolqtu ċ-ċittadin fil-ħajja ta' kuljum. Fosthom l-infrastruttura. Bis-Segretarju Parlamentari responsabbli mill-Fondi Ewropej Ian Borg jgħid li Transport Malta kienet fost l-iktar entitajiet li gwadanjaw minn dawn il-fondi. Transport Malta kienet l-aktar li benefikat u li utilizzat fondi Ewropej. Ovvjament kellek ċertu toroq maġġuri, jiġini f'moħħi triq tal-kosta, però anke toroq oħrajn li saru taħt dak il-programm. Fl-isfond ta' tema Ngħixu aħjar f'lokalitajiet ta' kwalità, is-Segretarju Parlamentari għall-Kunsilli Lokali Stefan Bontempo qal li taħt din l-amministrazzjoni il-Kunsilli Lokali gawdew minn 260 miljun euro fondi, parti sostanzjali minnhom għal toroq li jaqgħu taħt ir-responsabilità tal-Kunsilli Lokali. Kemm tajna flus għat-toroq li jaqgħu taħt ir-responsabilità tal-Kunsilli Lokali, f'daw l-4 snin tajna 55 miljun euro għat-toroq li ir-responsabilità tagħhom huma il-Kunsilli Lokali. U 55 miljun euro mhumiex ftit. Ejja nsemma wkoll fondi fuq ir-rurali, hemmhekk hemm 10 miljuni oħra. Iżda l-investiment minn fondi Ewropej ma kienx għal toroq biss. Fost oħrajn Ian Borg ħabbar li ntażlu l-intrapriżi li se jkunu qed jibbenefikaw minn 2 miljun euro f'fondi Ewropej. Qal li dawn iż-2 miljun euro ma parti minn pakkett ta' 55 miljun euro li l-Gvern irnexxielu jinnegozja mal-Kummissjoni Ewropea. Hawn Borg irrimarka l-ħidma li saret biex pajjiżna ma jitlif ċenteżmu minn fondi Ewropej, sfida li b'ħidma li involvit bosta ir-riżultat b'suċċess. Irridu sa naħdmu aktar flimkien f'sinerġija sabiex nimplementaw dak illi għatfad lilna nagħmlu. Għamilna ħafna,